Hawnien mulej. ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Min jaf kemm smajnieh dal-kliem. U miegħu kliem bħal vokazzjoni. Sejħa U forsi ġieli tlabna jew almenu ħeġġewna. Mhux biss għax il-ħsad kbir u l-ħaddiema ftit, imma biex liva tagħna Tkun iva ta' veru. integra li taf tħobb. Nisħajjen li smajt bil-ġublew. u li dis-sena qed niċċelebraw il-ġublew tat-tama. Fost lista sħiħa ta' ċelebrazzjonijiet lokali, Is-sib tax-xeta Mejju. Se nkunu qed niċċelebraw il-ġublew tal-vokazzjonijiet. bi gratitudni għal dak li Alla għamel Qed jagħmel U se jagħmel bl-iva tagħna. u b'talba biex nibqgħu niskopru Unġeddu l-iva tagħna. Tama waħda, fil-mulej Ġesu. ninsabu fejn ninsabu. sejrin fejn sejrin, Aħna minn aħna. jew sempliċement għadek qed tfittex. Inaqdu magħna. Is-Sibt 10 ta' Mejju Is-seminarju Fis-6:30 ta' filgħaxija. narawk nittamaw li iva. Fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddisa Ħuti, ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Distqar l-Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolmu. O Alla, bl-ilma tal-Mawdija inti tajt ħajja ġdida lil dawk li jemnu fik. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek lil dawk li twildu mill-ġdid fi Kristu biex joħorġu rebbieħa fuq kull ħażen u jibqgħu fidili fil-grazzja u l-barka tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-Knisja kienet fis-sliem fil-Ludija, il-Galilija u s-Sammarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-qudiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fil-att bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Ġara li Petru huwa jdur dawk l-inħawi kollha niżel ukoll għand il-qaddisin li kienu joqogħdu lidda. Hemmhekk sab raġel mifluġ jismu Enea li kien ilu 8 snin mixħud fis-sodda. Petru qallu: Enea, Ġesu Kristu ifejqek. Qum u ifrex is-sodda inti stess. U dak minnu fih qam. In-nies kollha li kienu joqogħdu fl-idda u f'Saron rawh
u daru lejn il-mulej. F'Ġaffa kien hemm waħda mara jisimha waħda mid-dixxipli jisimha Tabita, isem li jfisser għażiela. Kienet mara li tagħmel ħafna opri ta' karità u emmejjel tajba. Ħabat li f'dawk il-ġranet mardet u mietet, kefnuha u qegħduha fil-kamra ta' fuq. Billi l-idda tiġi qrib Ġaffa, id-dixxipli meta semgħu li Pietru kien hemm, batulu żewġ irġdiel jitolbuh u jgħidulu: "Iddumx sa ma tiġi għandna." Minnu fih, Pietru qam u telaq magħhom. Kif wasal, tellawh fil-kamra ta' fuq u r-romol kollha daru miegħu, jikbu u juruh lill-biesi u l-imnatar li kienet għamlitilhom Tabita meta kienet għadha magħhom. Pietru bat il-kulħadd il-barra, niżel għar-rkub tiegħu u beda jitlob. Imbagħad dar lejn il-katavru u qal: "Tabita, qum." Ifetħet għajnejha u malli rat il-Pietru għamed bil-qiegħda. Pietru ta' idu u qajjimha. Sejjaħ imbagħad il-qaddisin u r-romol u tgħidilhom ħajja. Ġaffa kollha saret taf b'dan u ħafna emmnu fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. X'irrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi. X'inrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi. X'irrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ flimkien. X'irrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi. Intemm lill-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollha. Għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu flimkien. X'irrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi. Iva mulej, jien għaddej tiegħek, jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt lil irbit tiegħi lilek noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ flimkien. X'irrott lill-mulej għal ġid kollu li għamel miegħi. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna dixxipli ta' Ġesu meta semgħuh jitkellem fuq il-ħobbs tal-ħajja qalu: "Ibes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu." Ġesu ntebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: "Dan il-kliem qiegħed ifixkilkom? Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw il-bniedem tiela fejn kien qabel? U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa l xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux." Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: "Kien għalhekk li jien qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi." Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warah. Imbagħad Ġesu qal li-12: "Tridux titilqu intom ukoll?" Wieġbu x'mun Pietru: "Mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, u aħna minna u għarafna li inti l-qaddis ta' Alla." Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fis-silta tal-Vanġelu
illi għadna kemm rajna ninnotaw li dawk li kienu qegħdin joġġezzjonaw għall-kliem ta' Ġesu ma kinux biss il-lut fis-sinagoga. Kienu xi wħud mill-istess dixxipli ta' Ġesu. Dawk illi kienu jsegwuh almenu sa dakinhar. U li ma setawx jaċċettaw it-talim tiegħu. Ma kienitx il-mużika donna li xtaqu jisimgħu. Ibeż dan il-kliem min jista' jaċċettah. Qed jgħidu ibeż biex taċċettah mhux biex tifhmu. Femmu sewwa x'rid jgħid u għalhekk ma ċċettawx. Pjuttost qed jgħidu li l-kliem ta' Ġesu huwa inaċċettabbli. Il-problema hija li huma ma jridux jilqawh. It-test ma jitkellimx dwar dawk in-nies li ma jemnux. Imma huma anke l-istess almenu xi dixxipli ta' Ġesu. Derilhom Ġesu kien qiegħed jitlob iżejjed minnhom. Aktar milli huma setgħu jġorru, aktar milli setgħu jagħtu. Li tkun dixxiplu ta' Ġesu allura ifisser aktar milli sempliċiment qed tfittex. L-istess folol kienu raw il-miraklu l-ġurnata ta' qabel. U sa marru jerġgħu ifittxuh biex jerġa' jagħtihom jieklu. Li tkun dixxiplu ta' Ġesu ma jfissirx li tmur warajh biex tieħu xi ħaġa jew biex taqta' kurżità. Dawn in-nies kienu ħadu ħafna. Imma meta Ġesu ġie biex jitlob xi ħaġa minnhom, jgħidilhom x'kellhom jagħmlu biex ikollhom il-veru ħajja, ħasbuha mod ieħor. M'intix dixxiplu allura għax tgħid li int Nisrani u tmur il-Knisja, daqshekk biss. Ġesu ma jaċċettax dixxipulat superfiċjali. Ġesu jistenna fidi, jistenna ubbidjenza, jistenna fiduċja quddiem id-diffikultajiet. U f'mumenti bħal dawn ma jaċċettax kompromessi. Nimmaġina li kien f'mument meta d-dixxipli l-oħra bdew jinnutaw, bdew jinkwitaw, jaraw li n-nies titilqu. U nimmaġina li ġibdulu għalkemm hu induna, però nimmaġina li xi ħaġa qalulu biex forsi jrattab ftit kliemu. Jagħmel titzokkra ma tafx biex ma jurtax lin-nies. Risposta ta' Ġesu x'kienet? Tridux titilqu intom ukoll. Li mhijiex risposta faċli. Rid jgħidilhom illi mas-sewwa mal-verità m'hemmx kompromessi. Ridhom jifhmu li huwa kien l-unika tweġiba għal ħajjithom. Ħafna nies ma jaċċettawx li Ġesu huwa dak kollu li huma għandhom bżonn. Kemm hekk imsejħa nsara joħolqu alla toħra allura u jservuhom flok jaraw f'Ġesu il-veru ħobbs ta' ħajjithom. Ġesu jaf x'hemm f'qalbna, mhux lest li jikkomprometti l-messaġġ tiegħu, iżda jsejjaħ għal fidi aktar profonda. U Ġesu xoxt jistenna dan l-istess impenn minn għandna. Anki li jenna jagħmlilna dik id-domanda. Tridux titilqu intom ukoll. Jalla f'mumenti bħal dawn ta' diffikultà meta aħna forsi nsibuha ibsa biex naċċettaw dak kollu li qed jitlob Ġesu minna, naslu għal dik l-istqarrija ta' Pietru. Mulej, mhux faċli l-speċi li qed tgħidilna int. Huwa jibes li nġorru, biss għand min tridni immur. Kull wieħed minna jeħtieġ li jieħu deċiżjoni aktar personali allura u intenzjonata dwar il-fidi. Hekk kif nippruvaw nieħdu din id-deċiżjoni ma nistgħu nagħmlu xejn aktar milli nistqarru. Allura ma' Pietru, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Għand min sa mmorru, bħalma tilqana int żgur illi ma jilqana ħadd.
Nitolbu ħuti eżis biex aħna li jintfinna ma' Kristu fil-mamudija, inqumu miegħu fil-fidi fil-qawmin tiegħu li r-ran tagħha jingħatalna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Inwieġbu flimkien bil-qawmien ta' ibnek Salvana Mulej. Bil-qawmien ta' ibnek Salvana Mulej. Għall-isfijiet biex bħal Pietru jistqarru il-fidi tagħhom fi Kristu u jmexxu lil poplu tiegħek afdat f'idejhom bil-qawwa tal-kliem tal-ħajja ta' dejjem nitolbu. Bil-qawmien ta' ibnek Salvana Mulej. Għal dawk li ħallew lil Kristu biex jerġgħu jilqgħu l-istedina tiegħu, għax il-kliem tiegħu huwa spirtu u ħajja nitolbu. Bil-qawmien ta' ibnek Salvana Mulej. Għal morda fl-isptarijiet biex fil-waqt li ġorru bil-fidi il-pis ta' tbatija jirringrazzjaw għal-kemm ġiet għamilt permezz tagħhom matul ħajjithom nitolbu. Bil-qawmien ta' ibnek Salvana Mulej. Għalina biex ma nilqawx lil Kristu b'nofs kedda imma nkunu kapaċi ninaqdu miegħu fema sħiħa nitolbu. Bil-qawmien ta' ibnek Salvana Mulej. Mulej Alla tagħna tina li nilqgħu il-kelma ta' ibnek il-Ażiż għax aħna nemnu li l-kliem tiegħu huwa spirtu u ħajja u li għandu l-kliem tal-ħajja ta' dejjem bl-istess Kristu Sidna. Amen. tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzja li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kullum kien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Addis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewiet. Addis tas-sew int mulej, inti il-għajn ta' kull qudussija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien ser jingħata biex mir-rajħibati il-ħobs radlek il-ħajr, birku qasmu, taħ li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaq il-kalċi reġerat il-ħajr, taħ li d-disċipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan u għal-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa li hu, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lilna l-koll nitolbu kwati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mazzon, Malla Marija, mal-Arustaha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Talla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni atina fit-tieba fil-ħenjiena tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħilsa dejjem mid-nub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, wa jaslimu l-aqda li inti trid fiha int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu li se nitqarbnu bihom mal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lej il-ħniena tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dak kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu il-ferħ tal-qawmin tiegħu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Hawn jien mulej. Ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Min jaf kemm smajnieh dal-kliem. U miegħu kliem bħal vokazzjoni. Sejħa. U forsi ġieli tlabna jew almenu ħeġġewna. Mhux biss għax il-ħsad kbir u l-ħaddiema ftit, Imma biex liva tagħna Tkun iva ta' veru. Integra. li taf tħobb. Nisħajjen li smajt bil-ġublew. u li dis-sena qed niċċelebraw il-ġublew tat-tama. Fost lista sħiħa ta' ċelebrazzjonijiet lokali, Is-sib ta' xreta Mejju. Se nkunu qed niċċelebraw il-ġublew tal-vokazzjonijiet. bi gratitudni għal dak li Alla għamel Qed jagħmel U se jagħmel bl-iva tagħna. u b'talba biex nibqgħu niskopru. u nġeddu l-iva tagħna. Tama waħda. Fil-mulej Ġesu, Ninsabu fejn ninsabu. Sejrin fejn sejrin, aħna minn aħna. Jew sempliċement għadek qed tfittex. Jinaqdu magħna. Is-Sibt 10 ta' Mejju Is-seminarju Fis-6:30 ta' filgħaxija. narawk nittamaw li iva. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma talbtana ħlesenna u għafmana glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma talbtana. Ġesu li twilet għalina urit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kolla, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħmiena tiegħek. Fl-ewwel misteru nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santisma, orina l-inti jomna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infer. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid inti fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa
Imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina l-inti jomna li kismat tal-btana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħan. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna ħarisna minn-nar tal-infer. U l-ġenna l-irweħ kolla, specialment dawk li tal-li jaħtiġu ħnina tijek. Fit-tielet mister nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li jinti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina l-inti jomna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina li tikun bnidem bħanna u Ġesu tija jaffrinna d-nubitna. Ħarisna minn-nar tal-infer, u l-ġenna l-irweħ kolla, specialment li l-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tijek. Fil-raba misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li jinti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimalik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kber kinti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimak Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimak Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimak Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimak Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru li bennu l-Ispiritu Santu. Kif kemm mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tija, jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment li l-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħanjena tijek. Fil-ħames l-aħħar misterju nikkonsidraw meta sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 30 sabuħ fit-tempju jiddisputa ma' dutturi. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semajk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kiber kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment li l-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħanjena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħanjena ħajja ħlewa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tiefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħanjena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija.
Skont l-intenzjoni tal-Papa missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni għamna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kinti fost il-nisam, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Għalla l-wieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla tebba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minnan l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijek mulej Alla nitolbu. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusin bid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Najdu t-talba li San Mikil Arkanġlu illi kien ikkomponija Papa il-juniħor dak 13 ta' qabel il-Papa preżenti. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slimanik ħarris tal-fidi, u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha
miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrocku, itlob għalina. San Paul Missierna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beato Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.